Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-fiduċja fil-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela baqgħet waħda b'saħħitha u kważi id-doppju minn dik tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech. Dan joħroġ mill-ewwel stħarriġ tal-opinjoni pubblika għal din is-sena mill-istatistiku Dr. Vincent Marmara u ġie ppubblikat fit-Torċa. Id-distak bejn Roberta Bela u Bernard Grech u ta' 21%, dan hekk kif fost dawk li wieġbu l-istħarriġ aktar minn 44% iddikjaraw li għandhom fiduċja fil-Prim Ministru u kienu biss ma' 23% li ddikjaraw il-fiduċja tagħhom f'Bernard Grech. Dan l-istħarriġ sar wara li tħabbret inizjattiva importanti mill-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Roberta Bela li se tara stabilità fil-prezzijiet mill-ewwel ta' Frar ta' madwar 400 prodott tal-ikel essenzjali li se joħsub mill-inqas 15% fuq kemm kienu qed jinbijaw f'Ottubru li għadda. Dan l-istħarriġ sar ukoll f'mument ta' taqlib internazzjonali bil-gwerer fl-Ukrajna u fil-Vant Nofsani u jagħti vantaġġ b'saħħtu wkoll lill-Partit Laburista. Fost oħrajn ħareġ li kieku kellha ssir elezzjoni għada, il-Partit Laburista jikseb appoġġ ta' 53% tal-elettorat, waqt li l-Partit Nazzjonalista jikseb appoġġ tal-elettorat li hu 11% inqas, distak li skont Marmara jikkwantifika f'madwar 27,000 vot.